X'ġmil ta' messaġġ mill-żmien għal ieħor id-Djoċesi ta' Malta qiegħda toħroġ dawn il-messaġġi ta' fidi li huma verament sbieħ. Monsinjur Arċisqof magħna fl-istudju bħalma jkollna darba fix-xahar huwa verament privileġġ u onur li tkun magħna Monsinjur għaliex tgħinna biex aħna kultant nerġgħu ndawru naqra l-istering fit-triq l-oħra. Għandna bżonn kollox il-ħajja. Daqsxejn minn kollox. Tkellimna fuq il-ħwejjeġ, issa nitkellmu naturalment fuq il-fidi tagħna. Dan il-messaġġ li għandna kemm rajna, ħanibdew daqsxejn minnu l-ewwel. Huwa messaġġ sabiħ ħafna rajna l-istorijiet tal-Orsolini hemmhekk jew ħsieb it-tfal, parti essenzjali hemm il-ħidma tal-Knisja hija din ukoll. Le naħseb li anke l-Knisja kienet pioniera f'ħafna affarijiet. U qed ngħid pereżempju fejn fien mit-sena ilu meta ma kienx hemm ċertu għajnuna forsi anke l-istat ma kienx jidħol fihom dawn l-affarijiet, ġeneralment kienet tkun il-Knisja li tħossib kemm l-anzjani, kemm ukoll it-tfal. Jiġifieri naħseb li hija xi ħaġa li Knisja qed turi li timxi fuq il-passi ta' Kristu. Li meta jkun hemm xi ħadd li għandu bżonn l-għajnuna, l-Knisja tittatihha l-għajnuna. Ekku. Huwa żmien ir-Randan u żmien li nikkontemplaw fejn ħammorru nsegwu l-eżerċizzi, biċċa kbira l-għażla tmur għand skont min qed jagħmilhom. Hux vera. U hekk għandu jkun. U hekk għandu jkun. U l-għandna l-għażla għaliex le. Hux vera. Inti wkoll issib il-ħin għall-eżerċizzi għax fihom il-preparamenti. Jiena qabel kien ikolli ħafna eżerċizzi. Ġifieri kien ikolli l-ġimgħa kollha mimlija ġieli kien ikolli tnejn kuljum. Ma ovvjament bħal-isqof ma nistax, ġifieri kemm ili minn għalija darba għamilt waħda l-eżerċizzi għamilthom l-università, ma qbija ma għamilx eżerċizzi, issa għandi l-ġimgħa d-dieħla kull bambin irid se jkun hemm eżerċizzi bdew is-sena l-oħra, eżerċizzi għas-separati għal persuni separati u jien se nagħmel eżerċizzi proprju għal persuni separati. Jiena kont qed nitkellem għax nies wettilhom smajtu li l-Arċisqof jagħmel l-eżerċizzi għal persuni separati u reazzjoni tant kienet pożittiva li ħaġa kien hemm għalli vera u hija. U però il-maġġor parti tan-nies qalu jekk hu veru għall-irwieħ x'nifs sabiħ. Għalfejn din ir-reazzjoni, Monsinjur Arċisqof, meta inti tażel li tagħmel dawn l-eżerċizzi? Le jiena naħseb għaliex forsi ikonna idejat anki żbaljati, mhux veru, x'persuna li hija separata hija persuna li setat ħanetek separat, setat separa xi ħadd ieħor minn magħha. Imma il-messaġġ għandhom bżonnhom huma wkoll anke fiċ-ċirkostanzi partikolari tal-ħajja tagħhom. Mod speċjali dawk li jażlu li s-separazzjoni jgħixuha propju ħanetek fil-kuntest ta' żwieġ, l-ewwel żwieġ li kellhom, iż-żwieġ li kellhom, allura ovvjament għandhom bżonn ukoll li jisimgħu kelma ta' faraġġ, kelma ta' kuraġġ, kelma ta' fejqan, dan kollu hemm bżonn. Għaliex hija weġa kbira, mhux vera meta wieħed. Hija weġa kbira li pratikament mhux biss l-individwu qed iġorri l-weġat tiegħu personali, imma qed iġorr ta' familja sħiħa. U sens anke ta' ġudizzju naħseb jekk hemm nies li huma ġġudikati huma nies separati. U fil-fatt waħda mill-affarijiet li hemm żgur hija li meta jkollok persuna separata darba kien hemm persuna qalt li hekk, qalt li ħolma tkissret. Ġifieri l-ħolma ta' żwieġ meta separat, qalt li ħolma fil-każ tagħha il-persuna ma kienitx li talbet is-separazzjoni, kienet ir-raġel tagħha kienet mara, imma hekk diskrivitieli qalt li ħolma li suppost meta daħlet ta' żwieġ biex tagħmel il-ħolma, waħda tkissret kollha. Ovvjament minn hemmhekk iridu mbagħad jibnu ħajja oħra ġdida qawwija fil-ħajja tagħhom, mal-familja tagħhom, l-għażliet tagħhom, l-għażliet għal Ġesu, l-spiritwalità tagħhom. Hemm ukoll sens ta' rabja li ħafna drabi f'ċirkostanzi bħal dawn li inti jkollok sens ta' frustrazzjoni li dak bħalma tajjeb ħafna inti li dak li kont qed toħlom li tibni tkisser u allura rabja miegħek innifsek għax forsi fejn stajt mort ħażin, rabja ma' ħadd ieħor. Familja. Il-familja. Ekku. Le ekki, ma għalhekk naħseb imbagħad importanti anke f'xi mument li tajt għaliex meta jkollok ir-rabja inti nifhem ta' mhux qed niġġudika jien anzi qed ngħid meta jkollok ir-rabja tkun qed tħalli lil xi ħadd jiddomina lek ħajtek. Jekk neħħi r-rabja, ħajtek tkun fidejk. Jiġifieri għalhekk imbagħad tidħol il-kunċett tal-maħfra li jien allura nkun nista' neħles għax nagħtu każ xi ħadd tagħmilli ħsara lili. Ġifri jekk għamil il-sara diġa għamilili, issa jekk jiena
inħalli r-rabja ġewwa fija minn dak li ġara, jiġifieri qed inħalli l-persuna l-oħra tkompli tagħmel il-ħsara. Allora meta jiena jirnexxieli li jiena naħfer ġifieri nibda ngħix allura ħajti noħodha nerġa' f'idejja. Allura hemmhekk anke dik ir-rabja tkun tista' tmur, tkun tista' titpoġġa fil-ġenb. U bniedem jibda jagħmel l-għażliet tiegħu personali. Ir-rabja llum kultant titqies bħala debolezza, le? Illi qisek qed tħalli li xi ħadd ieħor jagħmlek it-tapit tiegħu. Ġieli tisma' din il-frażi naħseb le? Jien naħseb tot ħafna qatt ma kont smajta, imma fil-fatt hija vera x'meta inti qed tgħix bir-rabja li ħadd ieħor, forsi ħadd ieħor laqas għandu rabja għalik miexi fit-triq tiegħu. U inti qed tħalli lil dik il-persuna tkompli tagħmellek il-ħsara. Mentri jekk jiena jirnexxieli ninfata minn dik il-persuna li ngħid isma' speċi u l-uniku mod hija li ġo qalbi ngħid ħall naħfer ħalli inħalli l-persuna l-oħra timxi għalija u jien nimxi għalija. Hemmhekk hija il-mument fejn wieħed isib ċertu paċi anke fih innifsu. Kważi li taħfer hemm sens egoist lefja wkoll li inti ħlist minn dan is-sens ta' toqol u ta' rabja. Ekku. Meta taħfer. Ironikament. Ekki, għax meta taħfer tkun rġajt ħadd ħajtek fidejk. Għadix tiddependi veri qatt ma se tagħmel xejn, meta neħejt ir-rabja ma se tagħmel xejn biss minħabba ħadd ieħor. Nagħmel dan biex impattilu, nagħmel dan biex nagħmellu l-sara, nagħmel dan biex nagħmellu jew nagħmlilha l-sara. Fil-moment li jien teħfirt, bdejt tgħix ħajtek fik innifsek u bdejt taħseb isma' ħajti kif se nagħmilha issa, kif se niġborha ħajti. Lejn dawk il-familji ta' persuni separati, dan huwa żmien diffiċli li għalihom li huma barra li jkollok min idaħħal l-aspett materjali, infaqna daqshekk flus biex għamilna it-tieġ, eċetera, eċetera. Imma mbagħad hemm l-aspett emozjonali, anka is-sens ukoll kultant ta' pride le tal-familja. Għax aħna wkoll issa għandna xi ħadd separat fil-familja tagħna. Kif nindirizzawhom lil dawn in-nies? Lill-ġenituri mod partikolari ta' min qed jissepara bħalissa? Li naħseb l-importanti li l-għonet ikunu ġusti wkoll għax ġieli issib fejna fi l-ġenituri jżommu ma naħa waħda biss. Tajjeb li ma jħarsu oġġettivament li mhux faċli għax jekk jien għandi tifla tiegħi, tifel tiegħi jien dawk li jkun hemm. Naħseb li wieħed iħeġġiġhom anke biex jieħdu daqsxejn ta' pariri, ma naħsibx li ħafna drabi l-ġenituri jkunu l-aħjar parir li jistgħu jagħtu. Għax diġà bdejt preġudikat favur u kontra, għala jkun hemm xi ħaġa counseling li jkun hemm hemmhekk. U li ovvjament jippruvaw jagħtu kull appoġġ l-tfal tagħhom. Fil-fatt dal-aħħar smajt b'każ mhux wieħed iktar minn wieħed fejn il-ġenituri bir-rabja li kellhom lejn uliedhom stess għax għaddejjin minn separazzjoni qataw il-kuntatt. Ma' uliedhom stess. Għaliex ir-rabja kultant aħna nesprimuha b'mod illi huwa assurd. Għas tibqa' tagħmel sens le mir-realtà li tkun qed tgħix fiha, għax li inti flok qed taqbes għallu li dak l-aktar ħadd tipprova tifhem, inti qed tgħid le ma nkellimx aktar għax jien mhux hekk ravejta. Ma nafx il-każ għaliex il-persuna tkun isseparat jew għaliex jaraw nuqqas fil-persuna ġifieri forsi tkun it-tifla tiegħi. Ma meta jiena fejna fin il-raġel tagħha pereżempju naf li kien raġel li kien jieħu ħsieb eċetera u forsi biżbal tagħha kulħadd jagħmel l-iżbal sfortunatament. U biżbal tagħha se jsir is-separazzjoni, naħseb iktar kont ngħid li minn xi ħaġa li meta l-ġenituri jirrabjaw ħafna għat-tfal tagħhom mhux għall-parti l-oħra. Drabi tkun għall-parti l-oħra. Ma meta jkun li jafu li rispettaw daħal xi ħadd fid-dar, għax fuq kollox ħanajtek tkun il-persuna li daħlet lil dak ir-raġel fid-dar jew dik il-mara fid-dar u introduċiethom lill-familja tagħhom. Imma hemmhekk ukoll hemm bżonn illi nikkontemplaw il-maħfra wkoll. Ukoll. Għax il-maħfra hija qawwa li għandna f'idejna li xi ħaġa li tista' tikkontrollana ħajjitna nistgħu biex ngħidlek nimbuttawha ftit il-bot minnha. Hija l-uniku mod kif ma nistax naħseb li jista' jkun hemm mod ieħor. Il-maħfra trid ħafna kuraġġ imma Monsinjur. Trid kuraġġ fil-bidu, ma mbagħad teħilsek wara. Għax il-maħfra sakemm tagħmel il-qabża hija diffiċli ħafna biex tagħmel il-qabża, ma wara li tkun għamilt il-qabża u ħfirt, inti tkun ħafna iktar liberu. Mentri meta ma taħfirx il-kontra, ikun iktar faċli fil-bidu li ma taħfirx. Għax tevita li tiffaċċja s-sitwazzjoni. Eżatt.
Ma bat ħajtek kollha tkun immarkata propju b'din in-nuqqas ta' maħfra li inti tkun għamilt. Ekku. Naturalment, ma dan is-suġġett ta' separazzjoni jista' jkun li jkun hemm min jiġġudika wkoll li jgħidu hekk sewwa il-Knisja kważi qiegħda tħeġġeġ lil dawn in-nies għax jekk qed isir l-eżerċizzji għalihom addirittura mill-Arċisqof kif twieġeb għaliha din meta n-nies jindirizzaw din l-issue hekk lejk? Aħna ġeneralment tkun lejn is-separati anki dawk li huma waħedhom għax dawk li iktar li bħalissa jkollhom bżonn imma jistgħu jiġu separati oħrajn ukoll. U daw ovvjament il-Knisja tipprova tersaq lejn dawk li iktar għandhom bżonn. Jekk is-separati għandhom bżonn li jkollhom kelma ta' faraġġ, kelma ta' kuraġġ, allura il-Knisja ma tistax iżżomm lura milli tipprova tagħtiha. Ekku. Minna l-oħra qed ngħidu li l-Knisja qiegħda tara r-realtà tal-lum kif verament hi. Ekku. Kif tħossok, Monsinjur, meta nisimgħu fuq is-separazzjoni, anke issa qbadna l-konverzazzjoni jiena u inti u qbadna fuq din il-linja. U jkollok min jgħidlek tajb jien li ngħix il-ħajja tiegħi ta' familja maquda, dan daqs min jgħidlek għax minnu single u jieħu ċertu għajnuna finanzjarja u jgħidlek tajb u jiena li ngħix sewwa nħallas it-taxxi għalihom. Huwa daqsxejn ta' żbilanċ, le? Imma minn perspettiva, nibdew naraw l-affarijiet daqsxejn inġusti taqbel miegħi? Għalhekk naħseb anki għax l-Istat u minnu għandu responsabilità tal-flus li jiġbor mill-poplu. Jiġifieri tajjeb li min verament għandu bżonn irid jgħinu sew. Ma min mhux m'għandux dak il-bżonn, allura irid jara li l-flus fuq kollox mill-poplu. Il-gvern dejjem ikollu responsabilità kbira quddiem il-poplu kif se juża l-flus li jiġbor minn għandu fuq kollox minn għandu. Il-ġustizzja soċjali fl-aħħar. Il-ġustizzja soċjali. Irid jara li l-flus imorru propju fejn hemm bżonn. Fejn hemm bżonn, jiġifieri jekk xi ħadd qiegħed jabbuża anke minn daw l-għajnuniet, allura irid jara li dak l-abbuż ma jibqax sejjer. Naħseb illi sodisfatt inti li bħala Arċisqof f'dan iż-żmien tar-Randan il-maġġor parti tal-eżerċizzji jkunu ippakjati lin-nies. Mi fejn taħseb li ġej dan il-bżonn li aħna immorru l-eżerċizzji? Li jiena naħseb l-ewwel nett għaliex ir-Randan, għalhekk nażlu r-Randan għax ir-Randan huwa żmien ta' preparazzjoni. Qabel kienu jagħmlu l-Magħmudija kienet tkun f'Sibtilajt. Allora Randan kien ikun iż-żmien li jippreparaw il dawk li kienu se jitgħamdu kienu jkunu adulti biex propju allura anke dan iż-żmien tar-Randan il-qudies kollu huwa kollu ta' talim, kollu fuq suġġett u jagħtik it-talim. Allura minn hemm daħlet din id-drawwa. Allura għaliex għandhom ikunu biss li aħna dawk li jkunu se jippreparaw għall-Magħmudija. Ma nistgħux aħna anke nkunu qed nippreparaw għall-Sibtilajt għall-Għid, ġifieri meta jqum Sidna Ġesu Kristu propju b'daw l-eżerċizzi. U naħseb hemm ċertu drawwa ġo fina, isu hemm ċertu obbligu nħossuh. Hemm obbligu sabiħ. Kollox għax titgħallem, tikber, tista' tagħmel riflessjoni, jista' jkun hemm bidla fil-ħajja tiegħek meta inti tidħol ġewwa fik għax l-eżerċizzju mhux qegħdin hemmhekk biex jiena inħares barra minni, ma biex inħares ġewwa fija. L-eżerċizzju biex nara ftit ġo fija x'hemm li jista' jinbidel kemm għall-ġid tiegħi, kemm għall-ġid ta' min pereżempju jgħix fil-familja tiegħi. Il-qassisin iħossu l-importanza, l-saċerdoti iħossu l-importanza ta' dawn l-eżerċizzi. Din il-ġimgħa niltaqgħu ma' qassisin differenti li qed jippreparaw għall-eżerċizzi tagħhom u l-messaġġ huwa dejjem wieħed ta' responsabilità. Ekku. Il-Knisja tagħti lill-qassisin tagħtihom xi tip ta' gwida jew hija kompletament fidejn libera tas-saċerdot fuq. Rari li l-Knisja pereżempju fil-passat tat xi għajnuniet. Ġeneralment ikun is-saċerdot li jagħmel qabel kien isir ma nasibx li għadha ssir, qabel kien ikun hemm ukoll laqa għal dawk li se jagħmlu l-eżerċizzi. Qabel. Ġifieri ġieli kien ikun l-Arċisqof jew xi ħadd ieħor ma jidhirlix li dawn l-aħħar snin saret u tkun propju biex jaqsmu l-idejat dwar dak li għandu jingħata x'imbagħad kulħadd jippridka ovvjament bil-karattru tiegħu, bil-kariżma tiegħu, bl-istil tiegħu. Kollha allura kulħadd irid jagħti minn dak li ġo fih huwa maħżun u allura jista' jagħti lil ħadd ieħor li mhux għall persuni mhumiex l-istess. Id-diffikultà naħseb li għandu s-saċerdot illum huwa illi fl-eżerċizzji ta' Randan irid iwassal dak il-messaġġ kontemplattiv li aħna naħsbu fuq u ħanidħlu daqsxejn bejn qoxritna għalih.
Imma fl-istess ħin irid joġob lin-nies li qegħdin jattendu huwa bilanċ daqsxejn diffiċli naħseb. Naħseb anki għaliex skonċ tifhem bil-kelma toġob. Jiġifieri il-mod kif tagħtih irid jinoġob għax il-messaġġ irid ikun hekk għax jekk nibda mill-fatt li jiena rrid noġob lin-nies li hemm hemmhekk. Jista' jkun li ma nagħtix dak li hu ċentrali. L-aqwa li jkolli n-nies qed noġobhom mhix hekk. Tittoġobhom il-mod kif qed tagħti l-verità li inti suppost l-eżerċizzi ta' Randan jiġu biex aħna nitalmu propju fuq il-verità li hija tal-fidi tagħna. Ekku. Illum bħalma għadna imdawrin bi-sfidi, imdawrin b'istrazzjonijiet, jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar min qed imur għall-eżerċizzi vera qed isib il-ħin għalihom. U allura naħseb li mhux biss imbagħad min-naħa l-oħra is-saċerdot u l-preparazzjoni. Min ħajattendi għall-eżerċizzi? Aħna bħala kongregazzjoni, x'parir ittina? Kif għandna mmorru bliema stat ta' ħsieb u anka ta' ruħ? Jiena naħseb l-ewwel nett ġifieri li l-qalb tagħna tkun miftuħa. U t-tieni naħseb li l-isbaħ ħaġa li jista' jsir jekk xi ħadd imur biex jinbidel. Ġifieri jiena naf qed nistenna li se jkolli xi ħaġa ġdida li s-soltu ma kontx smajti jew ma smajtix bl-istess mod kif qed nismaħħa llum. U allura nista' ninbidel għax fuq kollox mhux billi nħares li ħadd ieħor għax mhux se jinbidel xejn. Nibdew il-realtà nibdew nbidluha meta jiena nħares li xi ħaġa anke let's say għandek pereżempju koppja. Meta ninbidel mhux meta ikun hemm assis qiegħed jagħmel eżerċizzi u napplika mal-ewwel id-difetti li għajtu lil min hemm ħdejja għax hemmhekk mhux se jinbidel xejn. Jekk it-tnejn jibdew ħarsu lejn xulxin u jgħidu lejn xulxin, jien ninbidel jekk jiena ninbidel fil-parti tiegħi u min hemm ħdejja qiegħed ħdejja wkoll u jinbidel wkoll jew hi wkoll. Ġifieri naħseb li kont ngħid jiena l-ispirtu għandu jkun dan li nixtieq mulej li jiena ninbidel f'xi ħaġa biex inkun aħjar kull sena minn sena l-oħra. Ekku, li ntejjeb lili nnifsi b'xi mod li naffaċċa wkoll ir-realtà għaliex dak li semmejna fil-bidu fuq il-maħfra jista' jkun li qas biss għadna ndunajna li aħna min qed jistenna maħfra minn għandna u naħseb li dik hija xi ħaġa li kultant xi ħadd irid jgħidilek. Ekku, forsi b'mod speċjali f'dawk ir-relazzjonijiet intimi li huma intimi qed ngħid fil-familja b'mod speċjali li bejn il-koppja jew bejn il-koppja u t-tfal, bejn il-koppja u l-ġenituri tagħhom. Forsi hemmhekk l-iktar li tweġġak meta jkun hemm xi ħaġa li tibqa' snin sejra għax ara xweġa iktar. Jekk hemm xi ħadd li nintaqa' darba f'100 sena miegħu jiena mod jew mod, ma jekk jiena qiegħed ma' xi ħadd qed ngħix miegħu u jiena m'iniex qed naħfer qed inħalli r-rabja ġewwa fija. Hemmhekk tkun verament xi ħaġa li dispjaċik tara meta ġieli tmur ġo familja u tinduna li hemm dak bejniethom hekk li hemm li tweġġani ħafna. Biex ngħid nifhom qed ibagħtu t-tnejn. Eżatt. Wasalna kważi lejn l-aħħar tad-diskursata tagħna u allura xieraq li nfakru daqsxejn meta ħajsiru l-eżerċizzi li ħatamel inti Monsignor Arċisqof. Qed ngħidu bejn is-26 u d-29 ta' Marzu. It-tnejn li ġej. Nhar it-tnejn li ġej qegħdin taraw hemmhekk il-poster sabiħa din l-okkażjoni fil-Knisja ta' Sarrija ġewwa l-Florjana fis-7 ta' filgħaxija u nerġa' nfakkar li dawn huma eżerċizzi spiritwali tar-Randan għal persuni separati u inti speċifikajt b'mod partikolari li qed nitkellmu fuq persuni li jridu jattendu waħedhom jew ma xi ħadd ieħor. Imma l-importanti hu li ejja ma niġġudikawx u naħsbu li nafu x'in il-pożizzjoni tal-Knisja fuq kollox. La darba l-Knisja qed tiftaħ il-bibien għal persuni separati. Jekk jattendu dawn il-persuni, naħseb li għandhom li jiskopru xi ħaġa differenti minn dak li ħasbu le. Anzi, il-Knisja dejjem tgħidilhom biex li huma parti mill-Knisja u jiġu l-kelma tal-Alla jista' jisimgħuha. Ikunu parti mill-komunità tal-Knisja, għandhom jibqgħu membri tal-komunità tal-Knisja, ġifieri dan huma kollha affarijiet li l-Knisja ilha tgħidhom, ġifieri mhux issa qed tgħidhom. Forsi li għandna fi żmienna li peress li n-numru żdiedu u issa l-affarijiet huma aktar fil-beraħ, allura ovvjament anke dawn l-affarijiet iridu jiġu fil-beraħ ukoll. Ekku. U allura huwa ħsieb verament sabiħ li aħna nattendu għal dawn l-eżerċizzi spiritwali wkoll f'dil-okkażjoni. Monsignor Arċisqof, grazzi tal-li sibt il-ħin li tkun magħna għal darba oħra niltaqgħu x-xahar id-dieħel. U nawguralek rebbija sabiħa, jara ma jkunniex iktar irjieħat din ir-rebbija għaliex kulħadd jiġġieled ma' saħħtu wkoll. Grazzi ħafna tal-li kont magħna.
Grazzi kol. Ibqa' magħna l-programm se li kompli minn hawn ftit ieħor.